Għal sajf ieħor, il-bajjiet tal-Balluta, ta' Xlendi, ta' Birzebbuġa u ta' San George San Ġiljan ġew irreġistrati bl-aktar livelli għolja ta' bakterja mill-bajjiet kollha ta' Malta, tant li kellhom livelli ogħla mis-sena l-oħra. Dan tħabbar permezz ta' studju kwotat mit-Times u li sar minn Viktor Għaxaq, professur tal-bioloġija fl-Università ta' Malta, fejn sostna wkoll li f'dawn l-aħħar 5 snin il-bajja tal-Balluta dejjem irreġistrat l-ogħla livelli ta' bakterja, b'qabsa drastika bejn il-bajja tal-Balluta mal-bqija tal-ar 10 bajjiet f'Malta. Numru ta' żoni mal-kosta raw nuqqas sinifikanti fil-kwalità tal-baħar, bil-bajjiet ta' San George f'San Ġiljan, ta' Spinola, tal-Armier u ta' Malselforn iggravaw mis-sena li għaddiet. Iżda l-bajjiet ta' San Tumasu tal-Ġnejn naraw titjib fil-livelli. Dan l-istudju sar bejn it-12 ta' Mejju u l-20 ta' Lulju, fejn inġabret informazzjoni dwar il-livelli ta' E. coli f'41 bajja madwar il-Gżejjer Maltin permezz ta' 87 stazzjonijiet ta' monitoraġġ, u f'dan l-istudju ġie kkumparat mal-istess informazzjoni li nġabret bejn Mejju u Ottubru tal-2024. Għaxaq sostna mat-Times li din ir-riċerka tarn sabiex jiġu identifikati trends fit-tul u biex jiġu kalkulati l-livelli ta' tniġġis. Skont l-Unjoni Ewropea, hemm 4 klassifikazzjonijiet ta' kwalità tal-ilma u l-bajjiet tal-Balluta u ta' Xlendi ġew klassifikati fil-livelli ta' qabel tal-aħħar.